ċejfri tal-Bank Ċentrali indikaw li fit-8 frar inkiser rekord ieħor fejn jidħol it-tifdil tal-familji Maltin u Għawċin. Dan hekk kif għall-ewwel darba fl-istorja l-ammont ta' depożiti tal-familji mal-banek lokali qabeż il-figura tal-20 biljun euro. Dan ġie rrapportat fil-gazzetta It-Torċa tal-lum fejn fil-fatt bejn Jannar u frar id-depożiti tal-familji żdiedu minn 19.9 biljun euro għal 20.2 biljun euro. Dan ifisser li f'xahar il-familji żiedu tfaddil tagħhom 218 miljun euro jew kważi 8 miljun euro kuljum. Fl-aħħar sena ta' Gvern Nazzjonalista b'kontrast id-depożiti tal-familji kienu jiżdiedu b'miljun euro biss kuljum jew 8 darbit anqas. Fl-aħħar 12 xahar id-depożiti tal-familji mal-banek żdiedu b'1.7 biljun euro. Dan it-tkabbir kien daqs dak li kien seħħ fl-aħħar 6 snin ta' Amministrazzjoni Nazzjonalista meħudin kollha flimkien. Fil-fatt kemm ilu Prim Ministru Roberta Bera l-familji żiedu d-depożiti tagħhom b'madwar 7 biljun euro. Jiġifieri bi kważi kemm kienu fadlu fis-snin kollha mindu fetħu l-banek f'Malta sal-2012. Fl-istess ħin anke l-qagħda finanzjarja tan-negozji komplet sejra l-aħjar, id-depożiti tagħhom mal-banek lokali issa jlaħqu l-4.3 biljun euro. Fl-aħħar sena ta' Gvern Nazzjonalista n-negozji kienu spiċċaw jiklu minn ġewwa flok ifadru aktar mal-banek. Il-gazzetta rrapportat ukoll li s-settur pubbliku kellu 1.4 miljun euro depożitati mal-banek fit-8 frar, żieda ta' 237 miljun euro fuq sena qabel. Bi-Gvern Nazzjonalista kien ħalla warah depożiti ta' 222 miljun euro jew 7 darbiet anqas flus milli għandu bħalissa l-gvern. Dak li l-gvern laburista faddal f'sena, il-gvernijiet nazzjonalisti damu 25 sena biex fadduh.